Ninsabu fil-bajja ta' Whitline, kilometru l-bot il-barra lejn Zone or Point, hemm propju mudell li qed jiġbor informazzjoni u riċerka dwar il-possibilità li tinħoloq u tinġabar l-enerġija mill-bahar, propju il-Wave Energy Converter. Dan il-proġett naturalment jawgura tajjeb illi nsibu sorsi ieħor ta' kif noħolqu enerġija. Fuq skala 1/10 ta' konverters tal-enerġija mill-bahar, dan il-mudell qed jiġbor informazzjoni kontinwa dwar il-qawwa tal-mewġ. Għażilna Zone or Point biex nagħmlu daw it-testijiet għaliex Zone or Point għandu mewġ simili għal dak li hemm fil-Majjistral ta' Għawdex, però fuq skala iżgħar. Il-funzjoni ta' dan il-mudell huwa biss ta' riċerka u mhux qed jiġġenera l-ebda tip ta' enerġija issa. L-ewwel riżultati nirċevuhom għall-aħħar ta' din is-sena, indikazzjonijiet li se jkunu qrib però mhumiex konklusivi, però jkunu qrib ħafna. L-ewwel deċiżjonijiet jittieħdu għal bidu tas-sena d-dieħla 2012. Meta nippjanaw li jekk ikollna riżultati tajbin, nibnu l-ewwel full scale converter, jiġifieri jibda l-proġett. Biex tkun ġenerata l-enerġija hemm bżonn minimu ta' 2000 sija fis-sena ta' mewġ boli ta' bejn 2 u 3 metri. Dan il-metodu hemm il-potenzjal li tkun ġenerata iktar minn 5% tal-konsum tal-enerġija f'Malta. Il-proġett ta' riċerka qed isir mill-kumpanija Wave Energy Malta, l-Università ta' Malta, il-Kunsill Malti tax-Xjenza u t-Teknoloġija u l-kumpanija Daniża Wave Denmark. There is a potential, and I think we can go up to maybe 5 to 10% of the total consumption in Malta. Fl-ewwel fażi tal-proġett sal-2014 mistenni li tqedu 20 konverter tal-enerġija bid-daqs ta' 60 metru u pis ta' 700 tunnellata l-wieħed lejn il-Majjistral ta' Għawdex. Jekk jirnexxi, dan se jkun l-ewwel konverter tal-enerġija fil-Bahar Mediterran.